L-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta qed timplementa żewġ proġetti ta' €2 miljun illi se jipprovdu soluzzjoni infrastrutturali u jnaqsu l-erożjoni kostali kkawżata mill-elementi fiż-żona magħrufa bħala tal-Magħluq fil-port ta' Marsa Xlokk. Il-Ministru għall-Infrastruttura qal li b'kollaborazzjoni wkoll bejn l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi u s-Sovrintendenza għall-Wirt Kulturali, Infrastruttura Malta tifforma żewġ strutturi temporanji li joħorġu madwar 70 metru b'mod perpendikulari max-xatt. Il-parit tal-proġett fil-fatt spjegat li ż-żona kellha diversi nuqqasijiet illi dawn il-proġetti issa se jindirizzaw. Fosthom ħajkunu qed jinbnew żewġ groins magħmulin minn blat ta' żonqor naturali. Da jkun qed jitpoġġa mal-kosta u ħajkun hemm biċċa rivetment ukoll. L-iskop tiegħu huwa li jżomm ir-ramel milli jkompli miexi bil-kurrenti u wkoll milli jaqbes għal ġol menqa kemm jista' jkun. B'hekk inkunu qed intaffu daw l-interventi. Imbena wkoll qiegħed fil-proċess li jinbena ħajt baxx ma' parti mill-menqa. B'dan il-proġett Infrastruttura Malta qed tolli wkoll partijiet mill-mollijiet tal-marina biex ittejjeb is-sigurtà tagħhom. Il-proġett se jaħseb ukoll biex jingħaddu servizzi tal-ilma u l-elettriku minn taħt l-art. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg fakkar li bħalissa għaddejjin bosta proġetti fl-infrastruttura marittima tal-pajjiż. Fakkar ukoll kemm din iż-żona partikolari hija frekwentata minn Maltin u anki turisti. U għaldaqstant b'dan il-mod naraw illi ikun hemm iżjed retention tar-ramel u dak jifranka wkoll xogħlijiet ta' kull sena li kienu jsiru sabiex nirkuprawh mill-kumplament tal-bajja. Is-sindku tal-lokalità Stephen Gregg spjega wkoll li r-ramel illi kien jinġar bil-kurrent kien fost l-aktar elementi li kien qed iħasseb lil min jiffrekwenta l-inħawi. U b'daw it-tnejn li daw il-ġiex proġetti li għamilna waħda hawnhekk u waħda l fuq minnha. Jidher li ħanilqgħu dak ir-ramel li kien qiegħed jidħol wara. Aw kien spjegat ukoll li se jsiru studji biex tiġi evalwata l-effettività ta' dawn l-interventi u jiġu diżinjati u ppjanati strutturi li jdumu aktar u jkomplu jagħtu kenn lil din iż-żona.